kienu preżenti ftit passi il-bot minn hawn 50 sena ilu. Nazzjonalisti ta' veru. Kien propju b'dan il-messaġġ li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għażel li jibda d-diskors tiegħu f'mass meeting lejlit festa nazzjonali li tmur lil mill-kuluri politiċi. L-indipendenza ġiet imkasbra. Ju Malta, il-21 ta' Settembru, imneħħi imqar minn festa pubblika u ċelebrazzjonijiet ta' dan il-jum għalaw insulti, ġebel, daqqit tapon, gas ta' dmuħ. Kien diskors li joħloq pika u firda fil-waqt li jinjora għal kollox l-appell tal-Prim Ministru biex il-poplu Malti jiċċelebra l-50 anniversarju tal-indipendenza bħala poplu wieħed u maqut. Simon Busuttil fil-waqt li akkuża lill-Gvern tal-lum populiżmu ħass li kellu juża din l-okkażjoni biex jieħu raġun għal avvenimenti differenti tal-passat. Kellhom ituna raġun, kellhom ituna raġun. Bl-istess ton diviżiv tkellem is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said. Għal Chris Said kien il-Partit Nazzjonalista biss li ġab kisbit kbar għal pajjiżna. Bi kliem bħal tal-mistħija u dbażwir, Said għażel li attakka kontinwament lill-Gvern u lill-Partit Laburista. Taħt dik il-qoxra sabiħa għatem mill-Labor l-antik. Chris Said għala id-diskors tiegħu b'konfrontazzjoni u bisfida lejn il-Prim Ministru. Nisfida l-darboħra lill-Partit Laburista lil Muscat ngħidulu tilabx mad-demokrazija x'se ssib lill-Partit Nazzjonalista jaqaflek.